Il-Gvern Malti spiċċa fit-tieni post mal-ar pajjiżi f'dak li għandu x'jaqsam man-nuqqas ta' protezzjoni għal ġurnalisti. Nani kif skont sħarriġ li sar mill-koalizzjoni bl-isem Case illi taħdem kontra każijiet ta' sleb madwar l-Ewropa kollha, Malta u l-Polonja huma l-iktar żewġ pajjiżi li għandhom problema ta' ġurnalisti li qed jaffaċċjaw fastidju f'xogħolhom. U dan qed iwassal għal valutazzjoni inkwetanti dwar il-libertà tal-midja fil-pajjiż. Bi-88 każ il-Gvern Malti spiċċa fit-tieni post f'din il-lista. U meta wieħed iqis iċ-ċokon ta' pajjiżna, Malta għandha total ta' kważi 20 każ għal kull 100,000 abitant. Fl-ewwel post hemm il-Polonja b'128 każ, filwaqt li wara Malta hemm Franza b'76 każ, il-Kroazja b'54, is-Slovenja b'42, l-Italja b'32 u l-Irlanda b'31 każ. Bħalissa l-Unjoni Ewropea għaddejja minn proċess fejn qed taħdem fuq liġi kontra l-isleb, miżuri ġodda u konkreti biex jipproteġu lil ġurnalisti minn kawżi abużivi li jitressqu biex isekktu lil ġurnalisti. Din il-liġi għandha twassal biex tingħata iktar saħħa lil imħalfin ħalli jieħdu azzjoni u jkunu penalizzati dawk li abbużaw minn din il-liġi. Ir-rapport tal-Federazzjoni Case juri li l-maġġoranza tal-abbużi jibdew minn politiċi, entitajiet tal-Istat kif ukoll minn negozjanti li ammontaw għal 340 u 335 każ rispettivament, minn total ta' 820 każ li kienu rapportati. Il-maġġoranza tal-vittmi kienu ġurnalisti u edituri, iżda kien hemm ukoll attivisti minn NGOs u akademiċi. Il-malafama kienet l-aktar każ komuni rrapportat fejn kien hemm total ta' 590 każ. Dan kien segwit minn każijiet ta' allegat ksur tal-privatezza. Fil-qalba ta' dawn l-ilmenti kien hemm il-kwistjoni ta' allegata korruzzjoni f'total ta' 181 każ. L-Unjoni Ewropea ilha dawn l-aħħar snin issaħħaħ il-ħidma tagħha f'dan is-settur sabiex tipproteġi il-midja. Dan hekk kif tinsab determinata li tissalvagwardja r-raba' pilastru tad-demokrazija u ttemm l-abbuż tas-sistemi ġudizzjarji.